Fi sħarriġ tal-opinjoni pubblika fost iċ-ċittadini tal-pajjiżi membri tagħha l-Unjoni Ewropea staqsiet liċ-ċittadini tagħha biex jgħidu fost oħrajn jekk għandhom jew le fiduċja fit-tmexxija tal-gvern ta' pajjiżhom. 56% tal-Maltin u l-Awċin wieġbu li m'għandhomx fiduċja fil-gvern tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi u ma biss 30% li qalu li għandhom fiduċja. Il-Maltin u l-Awċin intalbu jesprimu l-opinjoni tagħhom ukoll dwar jekk l-affarijiet f'pajjiżna humiex sejrin fid-direzzjoni tajba jew le. Hawn ukoll il-maġġoranza jemmnu li l-affarijiet sejrin fid-direzzjoni l-ħażina. Fil-fatt kienu 40% li wieġbu li l-affarijiet sejrin fid-direzzjoni l-ħażina. Min-naħa l-oħra 32% qalu li l-affarijiet sejrin fid-direzzjoni tajba. Mill-test ħareġ irriżulta li fl-opinjoni tal-Maltin u l-Awċin l-għoli tal-ħajja u s-sitwazzjoni tal-ekonomija huma l-ikbar żewġ problemi personali li qed iħabbtu wiċċhom magħhom. Waqt li fl-istess ħin kważi 70% tal-Maltin u l-Awċin qalu li jħossu li jistgħu jfasslu l-pjani tagħhom millum għal għada biss, bil-kontra ta' ċittadini ta' numru ta' pajjiżi oħra Ewropej li qalu li jistgħu jippjanaw b'sentejn bil-quddiem.